Twilet fis-16 ta' Mejju tal-1933 u ġie ordnat saċerdot fi 17 ta' Marzu tal-1956. Ta' ħajtu għal-foqra, għal-fraġli u għall-emarġinati, kien studjuż tas-soċjetà, attivist impenjat u saċerdot li poġġa lil Kristu fil-bniedem l-aktar umli. Il-persuni b'diżabilità kellhom post speċjali f'qalbu, tant li waqaf il-Fondazzjoni Nazzaret li llum qiegħda topera 3 djar. Ninsabu quddiem dar Nazzaret fi triq Sant Wistin iż-Żejtun, id-dar li fiha twilet, għex u trabba Dunanġ Sejkel. Iżda mbagħad fit-8 ta' Settembru tal-1995 fetaħa u beda jilqa' fiha n-nies b'diżabilità. Iż-żwieten iħossu li tilfu pilastru u eroj u tnejn filgħodu ħafna kienu dawk li marru jaraw espost fl-oratorju tas-Santissimu Sagrament, il-koll bi kliem ta' tifħir dwaru. Ġel sew għamel karità kbira għal dawn in-nies li jżommhom li ta' d-dar tiegħu għalihom u baqa' għaddej jiftaħ id-djar l-oħra. Meta kien se jiftaħ id-dar kien għad għandi l-ommi fis-sodda. Għatlu jekk tkun għadha ħajja ma niġix, tlu jekk tmut niġi. U mietet xi 3 ġimgħat qabel fetaħ id-dar. U kont l-ewwel volontiera. Umli ma jħobbx jiftaħar bli jagħmel, anzi jipprova jaħbi. Ekki saqsiħ, jizloqlok minna. U pariri daqs laqwa għaref. Dunanġ raġel sewa għaddis minn l-aħjar. Kien jallimna dejjem mażżażax u kien jaqadna daqqana bu l-futbol, dejjem itallana għawdex. Ma tista' tgħid xejn ħażin fih. Bniedem onest. U sajri l-għomu da jiġbor għaxu kien ta' qalbu tajba. Jien m'għandix tifħir bizzajiet għal jaħżrur. L-ewwel nett kien juħsibhom dak 40 sena ilu. Waħseb u għara l-lum ġifieri niġi ħanarraħ biex mhux nieħu biex għaxmi tax nixtiequ ma mitqaħd. Imma nħobbu ħafna jien. Dunanġ qaddis kien jgħin lil kulħadd, kien jgħin. Tfaħru b'nar ma trid. Dak kien assis mhux ta' veru, il-number 1 inti jien. Qalbu tajba, baqa jaħdem sal-aħħar, kemm ilu li dawk li għata miskin. Għandu 91 sena llum, ġej tagħmel, ma tistax ma tfaħrux dak. Apparti Fondazzjoni Nazzaret, Dunanġ kien ukoll kofundaturi tal-Caritas flimkien ma' Dun Viktor Grek u kien anke strumentali fit-twaqqif tad-dar tal-Kleru f'Birkirkara.